waslu fi stadju avvanzat sabiex il-faċilitajiet ta' tindif ta' tankijiet li hemm fil-Bajja ta' Rinella jitneħħew. Dan biex jonqos l-inkonvenjent għal residenti tal-Kottonera. Nara kif nhar it-tnejn li ġej il-Kumitat tal-Verifika tal-Parlament se jiddiskuti ir-relokazzjoni tal-faċilitajiet tat-tindif. Din il-faċilità ta' tindif ta' tankijiet ilha ħafna snin titratta l-likwidu mill-bastimenti li jaslu fil-Port il-Kbir. Gvern Nazzjonalista rid imexxi dan l-impjan f'żona barra mill-iżvilupp f'Birzebbuġa. Dawn it-tankijiet ta' tindif li huma mmexxija minn kumpanija privata kienu jintużaw minn tankers biex jingħatfu t-tankijiet tagħhom mill-iskart qabel ma jimxu fit-tarzna. Madankollu dawn it-tankijiet ħolqu inkonvenjenza fost ir-residenti u dawk li jżuru l-Bajja ta' Rinella minħabba tniġġis li jiġġeneraw. Iċ-ċermen ta' Fondazzjoni Kottonera Glenn Bedingfield spjega li din hija wiegħda li saret mill-istess fondazzjoni u tifforma parti minn strateġija iktar wiesa' iffukata fuq il-Kottonera. Bedingfield innota li l-Bajja ta' Rinella li hija unika issa se tkun tista' titgawda aktar bla xkil u rwejjaħ. Din hija l-uniku bajja li hawn fin-naħa t'isfel ta' Malta, l-uniku bajja li hawn f'din iż-żona fil-Kottonera hija tkun frekwentata ħafna min-nies. Riċentement minħabba li l-infrastruttura kienet antika wkoll kienu qed ikun hawn ċertu rwejjaħ, allura dan kien ta' dwejja anke għar-residenti, allura jeħtieġ li fejn se jkunu rilokati se jkun hemm bla dubju investiment f'tagħmir ġdid